Matul dan ix-xahar qed tittella l-ewwel edizzjoni tal-Bieganski Arts Festival. F'dar il-Mediterran għall-konferenzi l-istess post li fi żmien l-ewwel gwerra dinjija kien sptar li laqa' fih 25,000 ruħ qed tittella wirja ta' arti li tikkommemora 100 sena minn din il-gwerra. F'dan il-festival hemm eżibiti pitturi u skulturi magħmula minn 128 artist, fosthom 47 Malti. F'4 snin ta' gwerra f'Malta ġew 200,000 pazjent illi nataw il-kura meħtieġa f'27 sptar illi kienu mifruxa f'Malta u Għawdex. Snin illi fihom mietu 800 Malti u Maltija waqt il-qadi ta' dmirijithom. Fost il-pitturi nsibu xogħol fuq id-deb tal-Ġappuniż Rin Terada, kif ukoll tal-famuż Ray Pitrelli li għamel 17 il-biċċa ta' arti b'2 minnhom kbar disapidi b'6. Wieħed ma jistax ma jagħtix daqqatajn lill-iskultura taż-żiemel tal-azzar u r-ram maħduma mill-Malti Joe Genovese. Fis-sala La Vallette jispikkaw id-disinni ta' trunċieri tal-gwerra magħmula mis-suldat Franċiż Gaston Pierre Gailly u li minnhom artisti Maltin ħarġu skulturi li juru d-diversità fl-arti tul is-snin. Fil-jiem li ġejjin ser isiru wkoll diversi diskussjonijiet brabta ma' din il-gwerra fosthom minn Tony Terribile illi ser jitkellem dwar is-sem tal-Maltin fil-gwerra. Ser isiru wkoll kunċerti u lejla Maltija. F'din l-esibizzjoni jispikka numru kbir ta' pellets li ntużaw bħala sfond għal pitturi. Jack Vella fis-Serlan wara dawn il-pellets. Aħna ridna li nuru li kellna n-neċessità, bażikament n-neċessità tal-gwerra, ġifieri fil-gwerra kienu jagħmlu dak li huwa neċessarju mela allura għadna l-affarijiet sempliċi biex dak li jkun għajnejh apparti li jgħid il-fatt kemm oriġinali l-idea, imma naraw isbuħja tal-pitturi joħorġu ħafna iktar. Barra minn hekk hemm esebiti ritratti, itri oriġinali u medalji tas-soldati li kienu parti mill-ewwel gwerra dinjija. Hemm ukoll itri li juru l-korrispondenza bejn missier u ibnu, soldat illi ta' 28 sena tilef ħajtu waqt il-gwerra. B'dan u iżjed il-Bieganski Arts Festival huwa miżżawt b'kull xorta ta' arti illi taf tqanqal emozzjonijiet kbar f'kull min iżuru.